Konfermata mit-Times l-aħbar li kien ħareġ is-sit netnews.com.mt ftit tal-ġimgħat ilu. Neville Gaffar ritorna b'kariga mal-gvern. Dan hekk kif fix-xhur sħan tas-sajf wara 5 snin jaħdem fisem il-Partit Laburista mingħajr ebda kariga uffiċjali huwa rritorna b'xogħol mal-gvern b'uffiċċju fix-Xewkija u b'desk f'Kastilja. NetNews kien żvela li Gaffar iddaħħal bħala Customer Care Coordinator u se jkun qed jirrapporta lis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDLU. Għalkemm sorsi miċ-Ċentru Nazzjonali qalulna li Gaffar ma jirrapporta lil ħadd u jmexxi kif irid għaliex ħadd ma jista' għalih. Gaffar ġie impjegat fuq bażi full-time u skont ir-regolamenti tal-Gvern imniżlin fil-manwal dwar ir-riżorsi, is-salarju massimu annwali ta' koordinatur huwa ta' 33,694 euro taħt is-seba' skala tal-Gvern, paga jew allowance addizzjonali ta' 25% li tammonta għal total ta' 42,117 euro. Kollox jindika li Neville Gaffar qed immexxi aġenda li hija meqjusa kruċjali għal klikka estremista tal-Labor. Bir-raġuni ewlenija wara din il-mossa tkun marbuta man-nuqqas ta' ħeġġa li qed jaraw miċ-Ċentru Nazzjonali fil-mod kif qed jaħdmu ċertu Ministri Laburisti tant li issa tefgħu lil Gaffar biex isus fuqhom. Fi kliem sempliċi Jason Mikallef poġġew pulizija fuq il-manifest filwaqt li lil Gaffar poġġew ħqassa fuq l-operat tas-segretarjati u l-ministeri.